Infakkarkom f'diversi kompetizzjonijiet li għandna fuq Facebook, però se niftħu l-linji tagħna, u x'vera Peter, lo nedna timerħba lil-ċali, lil-lemmi, lil-rej li qegħdin jassistuni hawnhekk taħt il-koordinazzjoni ta' Peter Paul Gawċi u direttur għandna lil-Lewis Aġus u x'hekk Gianluca Falzon illum għandu l-birthday. Gianluca, u ħanejdulkom biex titħlu fuq il-Facebook minn hawn ftit ieħor, però għandna ser niftħu l-linji. Ser niftħu l-linji. Mela, bonġu, hello! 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 Hello, għaw, Doris, jinħi għal-kompetizjoni tal-ritrat. Karta nizet. Tal-ritrat, tal-ritrat ta' sqallija? Karta nizet semmek. Dakin għata ta' sinjura. U leċin għati l-um il-milijiet għazizni jider kull-jum. Karta nizet ta' hi nizzila. Inti mux Doris? Eħe, Doris, mela ma titmax. Qollu li naqraw, redden tanna fuq il-sound, ux illum, qollu li naqraw ġo. Redden, inti mux Doris, inti Agnes. Le, Agnes mini, ma nafx mini Agnes jien. Agnes. Ma nafx mini hi Agnes. Sejb. Insomma, ħanaqta. Senni naqra, et tara, et saqalbu li l-monitor, et nara ke Agnes xi, emmek backstage tana. Fejta mel xarek. Fejta mel ħobt il-kameramen. Fejta mel xarek, ejja law. Ejja mel ħobt il-kameramen. Ejja law, dal-ħodu. Emmek fejn namlu sarna qabel, fejn nirtokjaw naqra qabel nitħlu għal-program. Skalta nizetta, Agnes xej, kalta nizetta, jela l-inqatet għanna ritrat ġdid. Għalla voli għadna ma minniħ xem dan il-ritrat juħu minniħ darba jek minn s-sir zbal. Illum ikonna ċansi li namlu iktar kompetizjonijiet. Ta, marwajtu l-Agnes minna ħal-oħra, xalli kif tkun komda. Tiġi ħdejja, pero sakemm tidħol magħna Agnes, nixtieq l-ewwel ngħid, inħeġġkom biex tidħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Għedtilkom illum ħadna ritratt propju ma' Gianluca. Gianluca huwa l-assistent tal-produzzjoni llum għandu l-birthday u minn qalbna ngħidulu happy birthday ejja Agnes ħi, ejja, rid tara, ejja. Bonġu. Ma nista' nagħmel ċaj ta' bik. Bonġu ħi, bonġu everybody. Bonġornu. Bonġu bestien. Hello. U jiena jien magħhom kif qalu li għandna telefonat issa fuq ir-running order m'għandix li ħanagħmel telefonata. Batni. Vera qatgħu għadik qas naf jien ma kontx hawn mela jien. Ma kif taf li kalta niżetta? Le, għax naffejnu l-post, fettixtu, metlek xlaħan fettxu. Brava, brava. Isma, l-lunġa Luka għandu l-birdej. Happy birthday, Luka! Isma, is-soltu dan jitfall diski ju. Tista titfaħ happy birthday għalik innifsek? Ħanin, miskin. Għax ma nixil xaħat tiħol li għamil id-diski ju. Ġifiri, sebexin għandu l-birdej, Gianluca, l-assistent tal. Kanta wilu. Kanta xilu inti. Le, le, kullħat muxina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, Gianluca! Il-lutof kem għala 18 ta' għala. Kem nistiqa ta' 18 sena, eh? Itlu fuq il-Facebook u ħallunna l-auguri ta'kom. Ta' flas, nixċiq jilli għat 18. Mela mux bħali. Jo, mela mux bħali. L-ħajja kolla sabiħa. L-ħajja kolla sabiħa ma nistiq li għat 18. L-informazzjoni li naf il-lum, ma konċ naf għamet għak 18. Jina nafseb bil-kontra. L-informazzjoni li konna f'dak iż-żmien, naf iktar, għax dak iż-żmien moħħi kien għadu vojt, mhux minn. Appuntu, jiena qed ngħidlek li naf illum, illum matura aktar inħossni jien. Imma llum moħħi mimlib ħafna affarijiet oħra. Ġifieri aħjar moħħ ta' 18-il sena. Mhux ħallum hekk hu jien. X'taħseb rej? Tlejt bil-ħażen qalli. Lilek ta'. Jien! Le, jasna. Saxte femi, mux aħjar ta' 18 sena. Oj, boys, imma tajtin, il-boys uħobbu għatajtin. Peter, mux aħjar ta' 18 sena. Isma, redent fuq il-sound. Tina naqra sound għawnek, tina naqra mużika għan itlu naqra fija. Isma, taf illi għet nsemmu l-mużika. Illum il-mistidna principali tagħna hija Christabel Borch, kantanta illi normal med narwa fil-Malta Eurovision, għada huwa il-finali tal-Malta Eurovision Song Contest, u għallura ħna nibdow billi nawguraw mal-lowel il-kantanti kollha illi ser jieħdu sehem f'dan il-finali tal-Malta Eurovision, u illum ser tkun magħna fl-istudio għallura se post inti għandek Agnes Skoner. Mhux vera? Mela. Alright, preparajt għalija. Tajjeb. Issa peress illi għadu għall-finali tal-Malta Eurovision, aħna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għandna dak li jgħidulu poll biex tivvotaw. Ħafna din jagħmlu diversi mistoqsijiet, mela itlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tajjeb kif qegħdin naraw. Qafsu fuq dik il-mistoqsija.
طيب او فوتاو احنا قاعدين نستقصوا تلا اللي نقرا الفوق جلوكا احنا قاعدين نستقصوا للمين سير تفوتا في المولتا يوروفيجن سون كونتست 2017 مش الديسكاليت اوشبوك يو الديسكاليت اخسب اللي سير تربح عشي السايكول لينا نيتخ تربح اجنس من تحن الفوتا لسبشي ايه اما تتكونت اوشبوك بش تفوتا ايوه اما Ġifrina laf ħafna li jgħidlek pereżempju naħseb dik ħatirbaħ, tajju naħseb dak ħajerbaħ, imma jina toġobni dik il-kanzunetta. Għax xi tkun toġbok, għax inti m'intix ħadd tivvota hekk ma toġbok. Eżatt, mela aħna qed ngħidulhom lil min ser tivvota. Daqshekk. Mhux min taħseb li ħajerbaħ, lil min inti ser tivvota. Tajj idħlu hemmhekk. Ħa naraw naqra x'dan hemm tfajnih il-bieraħ fuq Facebook. Ħa naraw naqra hemm ir-riżultat proprju ta' x'kif inusa issa. Tajjeb, mela ħa naraw naqra, ħa naqra. Minn fuq għandna Brooke unstoppable tidelja da fuq quddiem, tajjeb imbagħad għandek il-Janice Manjon Kewkba, imbagħad għandek il-Kevin Borch follow lil Claudia Faniello, Brett Leslie u follow me ta' Franklin. Dawk huma l-ewwel ħamsa, ġifieri issa il-telespettaturi ta' Espress meta ngħidulhom lil min ser tivvota għada fil-Malta Eurovision qed jgħidulna li l-aktar li ser jivvotaw lil Brooke bil-kanzunetta Unstoppable u mbagħad hemm kif qegħdin naraw Kewkba hemm Kevin Borch komplu jidħlu mela fuq il-paġna tagħna ta' Facebook fil-ħdax tal-lum qabel nikkonkludu l-programm. Ngħidu r-riżultat skont l-espressini tagħna. Ma skont ġifieri mhux r-riżultat veru da. Le, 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 le. Dan l-ewwa sħarriċ xjentifiku. Ġifieri. Eżatt. Dan aħna qegħdin ngħidu it-telespettaturi tagħna, l-espressini tagħna. Lil min ser jivvotaw għadha. Issa jkolli għadha jbidlu l-opinjoni mbagħad. Mhux hekk, ġifieri għadha forsi jara. Tara l-performance u xej tara. U hekk għandu jkun. Mela kif? Hekk għandu jkun, ġifieri hekk għandu jkun. Jien fil-fatt ma għamilti battili int biex nagħmilek nivvota. Le, għax għadha issa niddeċiedi. Mela, nara kollox, nara l-pakket. Ekk għandu jkun. Ekk għandu jkun. Importanti li tara l-pakket kollu. Mela. Alright? Il-pakket importanti. Mela, hi. Alright? Mela, nibdow fil-ksina. Biex qed titħaq? Imxi. Ħana kan tin naqra. Se nibdew, tieni naqra l-ewwel. Eh, għandna r-rebbieħa tal-bieraħ. Għax ġibres li ma ġitx il-bieraħ, tagħha ma dakx. Mela, r-rebbieħa tal-bieraħ hija Jasmine, jew Jasmine Borch, għaltina Bonġu Wayne, jien qed naqra minn hemmhekk, tajjeb Bonġu Wayne proset tal-programm mhux għax inti ta' imma vera ta' qalaw programm Wayne. Għalek kazellina! Le, ta' mux jinnażlu! Ta' mux jinnażlu! Għalek kazellina! Isma li naqra, għax tankali l-ek semmi, toqot kwieta. Dejjem tferraħna u tħallinna tbissima fuq wiċna. U anka Agnes Pandolfina ta' tferraħna u tdaħħaqna wkoll. Iġunat ta' tajb baħbib u ibqgħu sejrin hekk. Anka li l-ek semmi. Issa ħanini! Issa ħanini! Tara! Isma x'tiġel 10-20. Tina l Riċetta, sur direttur, ħanamlu. Mela, nidħlu lura fl-istudio s-sana, mek għadkom kif rajtu propju il-numru tal-SMS 50615013 u ħna nħedġukom biex tamlu użu mill-numru tal-SMS s-sana, profu kollox, apparti li tħalluna l-kommenti ta'kom, jom kera xe mistoqsijiet li tkunu t-ixtiju tad-dunna fuq kollox importanti li tkbunna isimkom u kunjonkom xalli tiħdu sem fil-kompetizjoni ta'na illi tista trebbaħkom sa' u valur ta' 1225 euro u zoċim ħadet grazzi għal-well-being bedding. Nilqami bippjaċir lil Christabel Borch. Kif inti, Christabel? Tajba, grazzi. Nirringrazzjak li tinsab maħna. Nirringrazzjakom tal-invit. Fil-programm Espresso, noħna għamlu Espresso ma' Christabel. Tajjeb. Isma, jina minn naqra riċerka li għamilt, ma' xina nħobbi nfittex naqra fuq il-mistidna li jkunna. Inti twilit fit 28 ta' april. Iva. Tajjeb. Tal-1992. Meta nara 1990, zin. Lodi nan semmu l-eta ta' 18 sena, jekku xaħjar mill-eta tissa. Skont Agnes li? It's not, mwix kem inti kem għandeg zmin, imma kem tossok li għandeg zmin. Ekku, ekku. U naqbel ma Agnes, ta' jina xlu għal-mettiliċ, ġifira xie għalet kull eta għanda s-sabiħ taħħa. Vera, l-verita. Imma moħ ta' 18, ma jkollok sej fuq moħħok, mux bħalissa. Vera. Verita, verita, laħja zmin taħajti. Inti tiġi Taurus, u? Jina niġi Taurus. Nistaħd din l-istilla u ma marufin għal flessibil ta' taħħom.
Taqbel jew ma taqbel? Flessibilità ta' ġismi. Jew dal-ħin. Naħseb għall-flessibilità ġifieri li tkun kapaċi tkampa. Ta' ġismi żgur li għax laqas nilħaq is-swaba ta' sajf. Ħali, żilli meta jagħmlu dik hekk. Laqas laqas jistret. Ukoll nisfen ta' u xorta. Imma taqbel li. Ħafna flessibbli ħafna, time management tajjeb għandi. Jien inħobb il-ħelu. L-ewwel kanzunetta tiegħi. Ora, sinti qatt tgħidli le ma nħobbux. Dik kienet. Hawn xi ħadd li ma jħobbux il-ħelu. Insomma, bita, dik kienet l-ewwel jien inħobb il-ħelu kienet l-ewwel kanzunetta li ntkantajt meta kellek biss tliet snin. Ġew Julien Farrugia u Sami Galia. Tiftakara? Niftakara u I mean kienu l-ewwel kompożitur awtur li wrew fiduċja fija. Issa ta' tliet snin. U kieku taf kemm kienet tipprova tgħallimni l-lyrics id-dar il-mami. Għalhekk id-daj, dak jiġifieri. Il-mami minn dejjem kienet hemm dejjem għalija tipo dejjem warajja u tajni ovvjament. Kienet tgħidli, kienet tgħallimni probabbilment sentenza kuljum u dejjem naqdu. Ma tgħallimta għandhom tinkanta. Nassumi kont hekk minn dak it-tip ta' girls bil-brush u hekk. Jien dejjem quddiem quddiem it-television konna nara Zekkino d'Oro konna jidilha. Zekkino d'Oro. Kon nejdila kemm nixtieq like inkun bħalhom u hekk kienet batitni. Inti mort tistudja l-vuċi saħan sitran kif Hollywood. Iva, iva. Kif spiċċajt hemm, Kristabel? Kont qiegħda fuq programm fuq One l-Aġenda u kienu ġabu ġurija li dak iż-żmien kienu fuq Pop Idol li kienet The XX Factor, tipo kien il-programm ta' qabel X Factor. U kienu ġabu l-ġurija u l-vocal coaches tagħhom u kienu għażlu kantanta Maltija u dak iż-żmien kienet kantanta Maltija biex tmur tagħmel show ġo wieħed minn dawn is-summer festivals bħal Glastonbury hekk. Però inti meta tkun kantanta li tipo m'għandekx album, m'għandekx you know, m'għandekx kanzunetti tiegħek u hekk dak iż-żmien ma kelli l-ebda kanzunetti oriġinali li nista' mmur u nkanta Howder u bidlu l-premju. Kemm kellek żmien mela dak iż-żmien? Irbaħtna ta' kelli 13 sena u mort l-Amerika ta' kelli 14. U bidlu l-premju u għalunna li ħajbatuna ġo għaluli li ħajbatuni ġo skola ġo Hollywood. Ma kolli xidea li kienet, for me, kienet xaħġa sabiħa li ħammur ġo skola ġo Hollywood u but it was a big deal dak iż-żmien kienet. Dibri kollox beda minn bla agenda. Minn bla agenda. Hawnhekk il-programm ta' Norman Hamilton. Ta' Norman Hamilton. Nirgrazzja ħax dejjem vera ura fiduċja fija ħafna. Mbagħad mort hemm jiena u bdejt nara nies tipu għamilt ħafna ħbieb ma' nies kien hemm. Kont għejx hemm jiġifieri? Kont għamilt sajf hemmhekk ovvjament, miskina l-mammi kienet ġiet miegħi, kelli 14 sena, I was still a minor. Dejjem ma tgħidx sos għalija din ngħidu Hollywood. Dejjem fid-dorm miegħi miskina ma nafx kemm rat series u Desperate Housewives. Dak iż-żmien taf kif ma ima se ta' tagħmel xejn. U minn hemmhekk kont għamilt ħafna kuntatti u għandi ħafna ħbieb li llum il-ġurnata huma Hollywood stars, I mean presenters tal-American Music Awards, main part fi X-Men, waħda mill-ħabiba tiegħi llum il-bieraħ jew il-bieraħ tura dak kif iffirmat rekord deal mal-kumpanja ta' Jay-Z. U kienet il-roommate tiegħi, jiġifieri. Jiġifieri dawk baqgħu hemm pursuing their dream, jiena kelli l-opportunità li nibqa' hemm il-verità. Għax kieku ngħid li ma kellix ngħid qed nikdeb. Però kont lajt ma' missieri u missieri ra lenti oħra għalli Kristabel spiċċa l-iskola, għalli għax this is too much of a risk. Għalli spiċċa l-iskola u mbagħad jekk terġa' tiġi opportunità oħra neħduha. But an opportunity like that tiġi darba. Ma tiġix. Però kellek opportunitajiet oħra. Le, ovvjament, ma għandix regret. Meta kont qed nfittex fuq hekk jiena li anke nifollow anke l-kanzunetti jew l-artisti lokali naf li kellek ħafna u ħafna successi. Imma dik hija dinja oħra. Ġifieri jiena I'm proud li jiena minn Malta. Tal-ispettaklu. Dinja tal-ispettaklu. Eżattament. Fl-2009 kont kantajt ma' Gigi D'Alessio, ġvera. Iva. Ħalorik ftit minuti. Tajjeb, minn di l-esperjenza. Ġifieri ħanitlob naqra l-direzzjoni, ituna hekk ftit minuti minn di l-esperjenza fejn ħanaraw lil Kristabel flimkien ma' Gigi D'Alessio. Allora, sapete bene che quest'anno attraverso il sito ho fatto questo, mi sono divertito a fare un po' il talent scout,
visto che ho detto faccio una tournée, girerò tanti palazzetti dello sport, voglio dare l'opportunità a qualcuno di cantare su questo palco. E devo dire che la scelta è stata anche molto, molto difficile. Adesso abbiamo fatto le selezioni e questa sera ha vinto una, perché anche ieri aveva vinto una ragazza di Malta, ed è ritornata questa sera un'altra ragazza di Malta che ha vinto anche lei, che si chiama Christabel. Facciamola accomodare, eccola qua. Christabel, com'è il tuo cognome? Borg. Voi. Lei parla poco italiano, anche io, no, in verità. Io parlo un po'. No, dico anche io parlo poco italiano. Tu. Tutto ok? Sì, tutto ok. This is my people for you. Thank you. Oh, guardate qua. Poi oltre a questo so dire pure on, off, what's your name, how old are you, quindi qualcosa ho imparato a dire. Tu non sai parlare in napoletano. Lì no, sono proprio uno no, che non no, sbaglia no, mai no. Una parola. In napoletano non sbaglio mai. Perché... Siamo pronti? Sei emozionata? Emotion? Sì. The day emotion? Giorno dell'emozione. Vai. Se con lo stesso sguardo vedi me negli occhi tuoi. Allora sì, io devo dirtelo, mentre provavo a non pensarti, ti pensavo sempre. Siamo un po' troppo vicini adesso per scappare via. Se non lo sai, prima di te c'è stato un altro che ha lasciato le ferite. Giuro amore, sono qui a difenderti, con il tempo guarirò il tuo cuore, cancellando i lividi, e per tutti i giorni che verranno ti respirerò. Io ti dirò le cose dette mai, di questo amore non saremo gli altri. Sabiħ għadek il-kanzinetta. Kontet nejt lek jek id-bissima tijak tider, tidellek vera kontet tiħu pjaċin. U ġvera, jisimma dibħal esperienza sabiħ għal suċċess kbir fil-karriera tijak, pero kjew il-kolli nejt lek li ma tqis l-akbar suċċess fil-karriera ta' Christabel. Ek, illum, zbata x-tafra, meta tħares l-għar tejt, nasib dik il-ħat. Jina, ma naħsibx li għadni l-ħat fejn nixtieq nilħaq. Ok. Il-verità, għaliex dejjem. Imma affarijiet oħra li. Dejjem nixtieq inkun aħjar u dejjem nixtieq li nagħmel affarijiet aħjar u l-karriera tiegħi tkompli tkompli tikber ovvjament. U hekk għandu jkun proset. Jiġifieri. Ma meta tħares lura. Ovvjament. Li mort l-Amerika kienet esperjenza nifisa li ovvjament ma ninsa qatt. Li kantajt ma' Gigi Alessio kienet esperjenza kbira quddiem il-fan base kollu tiegħu, I mean. ċaġa kbira, u naħseb meta ġejt it-tieni fil-Malta Eurovision Song Contest. Kan kuna din nitkellmu dwar il-Malta Eurovision fit-tieni parti wkoll ta' din l-intervista. Nisa dawn isemmu ili u. Bħala artista tożbok ħafna Lady Gaga. Uss. Ħafna. Imma meta hekk tgħid. Ħafna. Ħafna. Iffissata. Mhux iffissata, fissata, però għaliex ikolli fażijiet, tipo joġobni the weekend, joġbuni, ma preżempju, joġobni sija. Ftit sal-ġimatilu għamlet. Għamlet il-Super Bowl. Jiena naħseb li hija waħda minn dawk l-artisti li hija underestimated. Għaliex leħina ftita u għandhom leħen pal tagħha. I mean performance tal-bliħ, ovvjament, meta tħares, ovvjament, hemm Beyoncé li hija naħseb hija ġejja minn pjanet oħra naħseb. Jagħmlu dik hekk daw l-artisti kri. Ifimni, jagħtuni ispirazzjoni biex jiena dejjem inkun aħjar. Ħanorek naqra semmejna x-show li għamlet ftit tal-jemilu. Żewġ minuti kollu stajjeb. Tajjeb, nieħu ta' Lady Gaga. So done, incredibly. Diffiċli biex artista lokali
tkun hekk issa mhux bħalli degara bil-budget kollu għax ovvjament huwa. L-irrid ngħid huwa il-Maltin diffiċli biex jaċċettaw ġifri immaġina li jkun hemm kantanta li tagħmel tip ta' spettaklu hekk. Jien naħseb min jaf kemm jaqlawlaw Malta, ġifri u kritika u. Imma inti li int kantanta. Imma ħanajdlek. Hemm ħafna nies li apprezzaw dak li nagħmlu aħna. Bladu. Mbagħad ikun hemm dawk il-couch potatoes ngħidulhom li jpoġġu bil-qiegħda fuq sufanu. Jiġġudikaw biss. Imma taħseb l-udjenza Malti hija close-minded jew open-minded fuq ċerti. Jiena naħseb li l-udjenza Maltija iħobbu ħafna l-mużika. Jiġifieri kulħadd jiena naħseb li mingħajr mużika ma ngħixux. Dik l-opinjoni tiegħi. Però jiena naħseb li għall-Maltin l-ikbar ħaġa ovvjament li għandna li hija hija xi ħaġa li kulħadd jaf hija il-Multi-Revision Contest. Nkunu looking forward kollha kemm aħna jiena minn minnu. Ma xorta nemmen ċertu affarijiet ma tistax tagħmilhom. Ġifieri imbagħad tgħidu ħa ninżel bil-bandla minn Massaqaf pereżempju. Jiena minta fil-Bay Music Awards u kienet xi ħaġa, you know, mhux ħafna kienu jagħmlu ma kien bil-bandla ta' ġifieri nżid mhux bħal Lady Gaga bdejt indur fl-arja. Bil-qiegħda kont. Kiku għandi dak il-budget u ovvjament dak it-tim warajja b'dik il-production u dak il-koreografija u hekk. Jiena nipprova nagħmilha. Tifhimni, il-Maltin jekk jaraw xi ħaġa sabiħa, ħajdu li sabiħa, ġifieri. Ovvjament ikun hemm min imma ftit hawn jiġu. Bħala artista u nikkonkludi fuq hawnhekk għal issaħli mmorru għar-riklami, bħala artista. Tagħmel distinzjoni, ġifi bħala Kristabel, mhux bħala artista, bħala Kristabel, tagħmel distinzjoni bej l-istage u int personali, jiġifieri. Hemm min jgħidlek pereżempju sma dil ħaġa nilbisha fuq l-istage, ma tgħidlix noħroġ biha pereżempju, jew dat tip ta' make-up nagħmlu għal-show għall-stage, ma tiġix tgħidli. Iva. Però jiena l-istess person, I'm a very outgoing person. Mhux il-karattru bħala. All right, okay, mela bħala image. Le, ħaġili, pereżempju kien hemm outfits li lbist fuq il-palk u mbagħad ilbisthom biex jiġbihom. Mela. Ok. Ifimni jiena dejjem nipprova nuża designers Maltin bħal Charles and John. U kull ma jagħmluli li jixraq lili inħoss jiena, ġifieri. Ma nilbishomx Malta għaliex dik xi ħaġa li darba kont mortiġ u xi ħadd kien għaddi li kumment fuq l-ibsa li kienu diġà rawni biha u tipo ver ħassejtni. Blajt. So meta mortiġijiet nipprova nilbes xi ħaġa sewda, ħalli ħadd ma jara f'dak li nkun ilbis. Għax libsa sewda tista' tilbisha kemm tridu. Sekk tkun libsa unika mbagħad tarafa. Imma tkun libsa l-qalbek u ma tistax terġa' tilbisha, imma Ġifri hemm affarijiet li ġieli hemm affarijiet li ġieli lbis fuq l-istage tilbishom fil. Mela Kristabel, ħa nifqgħu hawnhekk għalissa tajjeb aktar tard għandi iktar mistoqsijiet bla dubju telespettaturi aħna kellna ċ-ċans li niltaqgħu mal-kantanti kollha tal-Malta Eurovision Song Contest allura bla dubju għandna ħafna li jsegwu dan il-festival u żgur qegħdin jistaqsuni għaliex in. Kajin? Qegħdin issennew li nistaqsik għalfejn inti tit-sena mhux qed hemmhekk. Jiġifieri ser nistaqsik minn hawn u ftit tal-ħin oħra u inti ser tibqa' magħna għandna naqrik il aħħar tajjeb, grazzi għal-xef, tħobtikol. X'taħseb? Mela, ħammarru għal-ftit riklami, wara riklami nkomplu niltaqgħu ma' Kristabel, naraw x'qed jiġri fil-kċina, Agnes's Corner ukoll, ġifri bqgħu magħna. Agnes's Corner. Hello, qed jibbojkot jawn il-kameramen, qed iġib li biċċa minn wiċċi biss, mhux xorta jisimgħu leħni n-nies, mhux xorta wej kelli moment, naqra basta maniġer. Insomma jinħan nibda ħiss, imbagħad tagħmel xogħolok int. Illum Agnes Corner number 8. U l-guest tal-lum hija proset hekk ibqa' sena għal barra titħollix daqshekk viċin. Ekk. Il-kantant, il-mistidna tal-lum hija il-kantanta prava Kristabel Borċ. Kif inti sabiħa? Tajba, tajba, jedaw tajba. Tider, tajba. Inti taħbat
it-tieni guest tas-sex femminili tiegħi. Għax it-tieni waħda. It-tieni waħda. Aħe, qatt ma kell min oħra kelli. Meta wej għalli li ġejja inti, ovvjament rid nagħmel naqra riċerka hu. U nixtieq ngħidlek proset, mhux biex niċċajta ta, nixtieq ngħidlek proset għax rajt koċċ intervisti tiegħek hekk. U vera tidher tifla down to wear. Thank you. Saqajk mal-art. Thank you. Iggustajtek, iwa anka kemm issemmi l-mammi. Iggustajtek ta' vera. Bis-serjetà. Thank you. Ngħidu la hello il-mammi. Mela, mela, tarani. Il-mammi, daddy, uħti, u palissa dar mitzija u kol tejna taħsel naqra. Kulħat, mela, kulħat. Kulħat. Jissa t-port jak. U nanna... Nimmaġina, u le, l-familja kolla, ma bat inti l-iktar li da dejjem issemmi l-iktar il-mami fil-intervisti. Il-mami għax dejjem kienet wasalni, u hekk sakemm. U mhux hekk, u mhux hekk, u mhux hekk, aħna fimnik, aħna fimnik li tħobb il-familja kollha. Ħafna. Ftehna, ftehna. Fost l-intervisti tiegħek rajt waħda ta' xi isu xi sentejn ilu naħseb. U għed, kontet inti, li tixtieq ħafna li Jordan jagħmellek marriage proposal oriġinali. Issa wej għalli li ħadtu l-engage. Ejd li naqra kif proponilek ħi għax għandi kurzita ħi. Mela, biex ngħidilkom, mela, suppost mela morna New York. Eħe. Tajtu sorpriża l-birthday u morna New York. Sewwa. U insomma, u fil-birthday tiegħu kellna morru l-Empire State Building. Sewwa. Rajt li hija waħda mill-monumenti ikoniċi ta' New York. U fil-birthday tiegħu marrat miskin. Oh, miskin. U għamilna jumejn ġol hotel. Insomma, u naħseb kien ħajproponili dakinhar għax l-Empire State Building proponili. Jumejn wara morna l-Empire State Building u morna konna se morru Magic Show ukoll dakinhar. Insomma, u tlajn u beda jisaqsini fil-lift, allura għandix tippreferi hawn jew fuq net. Jiena bdejt ngħid imma x'inhu. Qlu le hawnhekk sabiħ ħafna u jien qed lux hawnhekk tara kollox fil-miftuħ. Insomma, u dorna u bdejt nipprova nieħu selfies u hekk u qed narah mhux qed ninduna ma mbagħad. Eżatt, meta kont meta nħares lura. Bdejt ngħid iwa eħeb. Mhux beda jurini signs ma jinda ma kontx nafilt. Ma kontx taħx biex ħiret xogħol. Insomma, u dorna dawra mal-flor, insomma, u kien hemm daw il-binoculars, u tfajna 50 cents, u ifukom fuq il-Statue of Liberty u. U għalli hija rara kemm tidher viċina, u hekk il-Statue of Liberty kemm tidher sabiha, u jiena mort fil-binoculars, qedlu inti fejn fukajt, qedlu. Laqas għassi xejn mu fukata, u fukajta ġifieri. Ħadd il-ħin u hekk u nmur lura u narħarku ftit. Miskin! Tant kemm kien anzjuż, laqas biss. Ja ħasra, kemm moħħu. Imma qatt għalhekk xewqtek għax inti hekk qed marriġ proposal oriġe proset Jordan hi. Vera, vera. Tiegħek ilha bil-water polo, wu. Iwa, iwa. Tħobbhom strong, oh, girlfriend. Anka jien, tajba, anka jien. Inħobbhom strong. U meta nimrat inħobbhom tajbi għax tabib ukoll. Mela two in one, proset, ħi. Imma l-iskarpan biż-żarbu nimqattax meta nimrat jien. Ejwa jħallik għal-laħħa. Dejjem jgħidli. Jħallik għal-laħħa. U hija hu żewġ. Tagħmilx reklami. All right. Isma, jien ukoll inħobbhom strong. Ta' tiegħi jiġġieled mal-kukkudrilli tiegħi. Mela, u tiegħi taf kif improponili tiegħi. Għamilli ċurke ġoċikkulatina? O jien blajtu b'kollox! Jien sebtu għeda bil, jien fennaf li kien fe ċurket. Fennaf! Meta tikol ċikkulata gula bil-mod. Ma jien blajt kollox! Għaxi ma tanċi kollok ċikkulata, so għajar iktar ma tikola bil-mod iktar. Vera għandek raġun mbagħad qisni tgħallimt minn dikina. U żgur x'għamilt u mbagħad. Imma jien mbagħad ħi mbagħad privata mbagħad kif ħriġtu. Private. Ma morx l-isptar. Le, ma kellix bżon nimmu l-isptar, le. Sabu snowy għalli, Peter. Isma, moving on.
Inti accountant u wkoll. Hekk jgħidu. Mhux accountant. Hekk jgħidu. Għandi daqsxejn diffikultà żgħira. Għajdli. Bit-taxis tiegħi. All right. Għax dejjem id-dandi r-raġel jiex l-Australja sewwa u jibgħat li bagħat li xi karti qalli li qed nirċivi xi karti insomma u dejjem. L-Awstralja? Eħe. Għax jien kont dejjem ukoll. U jgħidli oqgħod attenta għax il-quddiem ma jkollokx pension u da insomma. Imma inti pension jekk titħallas l-innaj. Is-social security fl-ħajja. Imma mhux l-Awstralja ma tistax għax inti l-paga li taqla hawnhekk. Sewwa li taqla Malta. Eh. Ma titfax il-flus tiegħek l-Awstralja, le? Il-paga żomma hawn. Ħanejdlek għax ħatħawad li moħħi iktar ħin. Jiena l-karti li bat li d-dandi għamilthom kollha ġo kaxxa. Ħaddihom li? Ħażraben, eħe. Issa nħodd loħsibhom jien. Ktibti lara not shoes, għax taf inti aħna n-nisa ġieli nsuqu bil-fil-flop. U ma mhux. Mela ma rajtniex biex ġejt. Ejwa lek qed ngħidlek jien. Dik żitta ma kinitx miktuba. U għanna ma tafx kif ġi immaġina nkun sejra x'imkien u flok naqbad ix-xus naqbad di u nsib mort koċ karti ġewwa. Ara kemm nibki. Ta tagħmilhom li naqa' waqt ir-riklami sabiħa. Fidi, fidi. Sekond hemma qabel ma ntihom lok, ħankun nafma minn ħana f'da x-xogħol. Għamil li naqgħad is-somma ha. Għajdli. Mela. Mela. Inti għalila wej, jod iktiba jien. Ti għalila. Sorry, sew da xtejġ kem provajta dil-somma. Uġġara, xejn, għajdli, għajdli. Ha, mel ibda. 850. Eħe. Minus 50. Mhm. Plus 225. Mhm. Minus 500. Mhm. Plus 75. Mhm. Division by 2. Mela. Żommi l-ħin, Gianluca. Kemm kapaċi mbirek alla proset. Insejt is 75, sorry. Taf kemm domt naħdimha jien dik. Tal anka wejta, mhux imbilli laba tal-pravu dak anka wejta. Calculators insomma u da. Proset sabiħa, proset. Ħalli ħnaqrek kara minn tibżax. Ħares. Biss niġibta ħażina. Kemm int prava. Right video. Yes. Probabbilment qiegħed viral bħalissa fuq l-internet da, jista' jkun li rajtu voddi. Jista' jkun. Imma jien xtaqt nurijulek għax jinvolvi l-mużika. Imma mhux l-istil tiegħek. Issa ħa nurijulek u mbagħad insaqsik xi ħaġa fuqu. Per każu inti. L-ewwel ħsieb li għaddi li minn moħħi meta rajtu dak qed ma dawn m'għamlux rehearsal żgur. Għax naħseb kien jinduna li kienet ħa toħroġ dik. Imma x'ismu ta' dik ċajta ta' kienet. Għax meta rajta jien. Jidher li kien vera maqtuħ minn ġewwa ma' tal-pjanet. Għax jaf jirreċta. Jaf jirreċta. Le dik ċajta kien. Jalla ħanejdlek. Le għax imbagħad kien hemm iktar hekk tfittex fuq il-bub. Vera. Kien hemm iktar. Kien hemm iktar. Imbagħad tin is-sajt. Eħe. Bub tiegħu bub. Ok. Isma, ħanieqfu għaw hi, għax qed Peter u l-ieħor sinjali hi. Issa b'qa' magħna ta' ħin ħaniklu xi ħaġa flimkien. Issa ibdi li jaħdem fuq daw ta' ħi. Tiegħu. Thank you. Ciao hi. Mela fil-waqt li Krista bel bdiet taħdem it-taxxi ta' Agnes. Isma,
kellek titistaqsija, Agnes, f'dak il-kas ta' dak il-klip li rajna. Kif kienet il-mistoqsija? Minu ċassat, jekkux il-kantanta jew il-pjanist? Ejja, men tibdejt ta' mill-liek. Ħanara. Krista, minu ċassat, il-kantanta jew il-pjanist? Difir il-kantanta. Ma donġi ġazzad dal-kantanta. Il-mistoqsija kienet il-kantanta u li tiżejjed jew il-pjanist iċ-ċassat. Eh, eżatt, hekk kienet. Il-kantant u li tiżejjed jew il-pjanist iċ-ċassat. Naħseb kienet ħarir out of pitch. Kienet ħarir out of pitch, ma meta jkun hemm meta tkun pjanist, tistenna kollha xogħol. Mela, ibda t-taxxi naqra ta' Agnes drettant telefonata waħda għall-kompetizzjoni. Nidħlu lura u nieħu posti għal darba oħra ġan ċediwla naqra jiena. Mela sewa ta' posti Agnes Verorajt. Għalhekk Conner. Agnes. Hawn min jidla Agnes, hawn min jidla. Ma jiena għandna ħbieb tal-familja. Vera. Spellihom Agnes. Ma jidula Agnes. Għalhekk Conner. Agnes is Conner. Isma, Kristabel, qegħdin lejlet il-Malta Eurovision Song Contest. Din is-sena int mhux qiegħda hemm. Ħanori. Taf kemm qed nimmissja ħadek għastaf. Ħanori u naqra għalek x'kont ktibt inti fuq Facebook fit 13 ta' Diċembru li għadda. Tajjeb. Just wanted to quickly respond to all the messages I've been getting regarding the qualified songs for Malta Song 2017. You guys know how much I love Eurovision, but this year I decided to focus on my album coming in 2017. And give Eurovision a miss, with a heavy heart, of course. But I will definitely be back. With that said, I would love to wish all participants in this year's contest the best of luck. Ma hawnhekk inti konfermajtilna li mhux ktibt kanzunetta u m'għaddiċ, imma laqqas biss is-sottomattejt kanzunetta. Jifri ma ħdimx fuq kanzunetta l-Malta Eurovision. Kienet deċiżjoni diffiċli, eh? Ħafna. Imma jiena speċjalment wara riżultati sbieħ fossom illi darba minnhom ġejt it-tieni post. Deċiżjoni diffiċli għal raġuni li inħoss li għal Malta Malta Eurovision probabbilment għalija u għal-ikbar għalija wkoll u għal-ikbar platform li jista' jkolli Malta. Waħad sem kemm tlet darbit konsekuttivi. Eżatt. Allora hija din l-ewwel sena wara dawn it-tlet snin. Eżatt. Però naħseb li d-deċiżjoni li għamilt hija deċiżjoni tajba raġuni ta' karriera tiegħi. L-album naħseb li wasalt biex noħroġ album. U naħseb li bħala mużiċista u songwriter, mhux ġust bħala kantanta, naħseb għandi nuri naqra mill-emozzjonijiet tiegħi ukoll. Li forsi n-nies ġifieri mhu qed ngħid xejn li ma ngħidu l-ħadd, ġifieri qed naħdem fuq album din is-sena, imma diġà bdejt naħdem fuq kanzunetta sena d-dieħla. Ġifieri. Ħanerġa' nfakrek. Is-sena d-dieħla ħan issottometti kanzunetta żgur. Ħanerġa' nfakrek naqra memori tal-Malta Eurovision Song Contest. Tajjeb, ħanurek naqra dan il-filmat. Tlaqna.
Memories bih. Jiddispjaċi li mhux sedem. Illa llu għadek ma tafx. Kif se tkun għadha? Le, hemmhekk se nkun. Ħa tkun hemmhekk. Front row naraw. Imsik kien inħoss leġitament li eżin qed nimissja kollox. L-istress mhux qed nimissja li jiġi miegħu, però leċitament u kollet nimmissi. Fik l-darbit li rajnik fil-mol ta' Eurovision, dejjem rajnik kanzunetti enerġetiċi. Iva. Dan ifisser li diffiċli biex naraw xi belit fil-mol ta' Eurovision. Le. Għax naf li tħobb tkanta l-belit. Jiena nħobb inkanta ħafna belit. Ħafna. U nħoss li l-emozzjoni toħroġ ħafna. Imma. Aj, eżen jiena ngħid din fuq in-nifsi, jiena naħseb li leħni u average mhux m'għandix leħen amazing, għazin kunem min jgħid li għandi leħni vera tajjeb, taf kif imma inti kif tara li l-ek nifsek. Pero naħseb li bħala pakket, ġifiri bħala performance, nista nati performance tajba ħafna. So inħoss li meta nkanti inkanta kantunetti enerġetiki forsi joħor, leħni ma joħroċ ħafna, imma nħoss li n-nis. Joħro spettaklu. Eżatt, namel spettaklu. Meta nkanta kanzunetti belli, zumma leħni ovvjament joħroċ it-teknika li nitallem. L-nitallem, u ovvjament. Mela, fadli nafti tħin mija kasum bat rridu niklu fl-imkien. Eżatt. Ser tiżawweġ dal-waqt u zvera. Dal-waqt, insomma. Għandkom id-data jew. Professional. Għadni minix ċerta. Għadkom id-data. Issa, fħafna intervist li ġilli staqsew, kemm darba tkellem dwar il-relazzjoni tiegħek, dwar l-engagement, dwar li tixtieq tiżawweġ, bħala hekk nħares lejk u fil-ħajja tal-lum nieħu pjaċir meta nara kopja bħalkom li temnu fi żwieġ. Le, jiena nemmen li kollox għandu l-ħin tiegħu u nemmen li jiena bħala ovvjament nixtieq niżewweġ u nixtieq li jkolli dik il-ħajja tradizzjonali. Le, xaw min laqqas kullum il-ġurnata. Le, hawn ħafna, imma kulħadd għandu. Temmen fi żwieġ. Le, nemmen fi żwieġ jiena, kulħadd. Tista' żvelana xi ħaġa żgħira fit-tieġ jew per eżempju, jiena bħala kantanta ser tkantalu, per eżempju, dakinhar tat-tieġ jiddaf. Jew forsi tgħidilna l-kanzunetta li se tisnu l-ewwel żif f'eżempju. Taf li għadni m'iniex ċerta. Jiena nixtieq għandi kanzunetta f'moħħi u anke hu. Jiena toġobni ħafna l-kanzunetta l-essenzjale. Okej. U naħseb li jekk miġ dik, forsi namel xaġa ta' Adele, għalix kien l-ewwel kunċert li morna naraw fl-imkien. Jinta ġobni li jkun il-sinifikant. Iva, sinifikant. U l-essenzjale hija kanzunetta li toġob li n-natnejn. Ġifiri. Inti iltqajt ma' ħafna VIPs kbar. Iva jgħidli, jgħidli. Uħut minnhom ejja. U le, ntajt ma' ftit. Ma wejn ma hekk din se. Ara xi ġmien. Tefawilkanzunetta sabiħa. U nista' ngħid xi ħaġa forsi fuq din kanzunetta li qed naħdem ma' parti mit-tim ta' Marco Mengoni. Nistrina. Qed naħdem fuq album, eżin mhux ma' Marco Mengoni dirett ma' nies li ġi li ħadd. Semmi li xi nies kbar li tqajt magħhom hekk li. Bħalissa naħseb probabbli li għall-iktar waħda like Gigi Hadid li hija l-ikbar modella bħalissa kull fashion show tuż. Issa peress li tqajt ma' ċertu VIP suwe. Hemm ċans li forsi tisinhom għat-tieġ daw jew le. Għandi waħda minnhom vera li kienet ir-roommate tiegħi li nixtieq nistidna. Un fatti ktibta fil-lista,
għadni ma ktibċ, ġifiri ma... Ma milċ il-lista kompjuta. Ixin istedina, ma nafxek tiġiġ, ovvijament, għax il-lum stilla kbira, ma... Għam il-zmin, ti prezenta u kħan għan għarat tisemmi, ta' soqo ti preparaħ fil-kwiz, tiġ. Għam il-zmin, ti prezenta u kol, Kristabel. Iva, iva, nħobbin. Għam il-zmin, tisfen, pero jisna da' l-axħar iktar jisni fuq kant. Deċizjoni oħra li... Deċizjoni li... Time, għal-ħin, nishtiq li l-ġurnata kienet twal minn 24 siegħa. Għaliex ovvjament jiena bqajt nistudja. Għaxinti t-prattika u koll, ġifri s-sol. Anka, I mean, nishtiq li bqajt nistudja, eżin, nishtiq li bqajt għaddeja b'dawk l-affarijiet waqt l-istudju, pero kellna nagħmel deċiżjoni. Sfin tajtu, pero meta nkun qiegħda nippreparaha xi kanzunetta jew hekk dejjem niċċaqlaq nara. Nipprova nagħmel naqra eżerċizzju mmur ġim kuljum. Ningrazzja lil Leslie minn hawn għaliex vera iżommni motivata. Imma preżentazzjoni ilek naħseb ma tippreżenta. Imma meta niġi hekk fuq dawn l-intervisti nibda ngħid kemm nimmisjaħ. Tħobbu t-televiżjoni. Nħobbu t-televiżjoni. Isma' sala biex nikkonkludu, aħna dejjem nikkonkludu bil-fast questions. Jiena ħanti każla, ovvjament ma tiġi ddum taħsibha tieni l-għażla mal-ewwel. Tajjeb nikkonkludu bihom Peter ħalli mbagħad immorru għal messaġġ promozzjonali. Mela, bil-lipstick jew mingħajr lipstick? Jiena bil-lipstick, il-boyfriend mingħajr. Dublet jew qalsiet? Dublet. Cocktail? Somma, qalsiet. Għax preferi lipsa mhux dublet. Ok. Cocktail jew imbit? Lebda. Lebda? Imbit forsi imma lebda. Ma tantx nixxu. Ġimgħa waqt il-mol ta' Eurovision jew ġimgħa New York? Ġimgħa waqt il-mol ta' Eurovision. Sajf jew xitwa? Xitwa. Sija Facebook jew sija ġim? Sija ġim. Ċurket jew ġizirana? Ċurket. Beyoncé jew Victoria Beckham? Victoria Beckham. Bahar jew pool? Ma tħobx tgħu? Insomma, le, bahar. Bahar? Ma nħobx ngħu. Vera? Ma tantx inħobbu s-sajf jiena. Ta' sa għażiltina x-xitwa, vera. Ikla romantika jew film romantiku? Naqra mit-tnejn. Ikla romantika. Tibda bikla mbagħad komplet film. Imma like kolli bżonn dak il-ġurnata li like inpoġġi bil-qiegħda fuq sofa nara filmek. Kristabel, grazzi li kont magħna, vera ħadna pjaċir bil-preżenza tiegħek, però ħammorru għar-riklami, tibqa' naqra oħra magħna ħalli mbagħad niklu flimkien tajjeb. Grazzi. Mela, ħammorru għall-messaġġ promozzjonali li ntaqgħu ma' Stellina u norukom kif intom tistgħu tgawdu 30 fis qalija.